Quddiem id-diversi sfidi li affaċċja s-settur agrikolu, Gvern Laburista dejjem kien ta' spalla l-ħaddiema f'dan is-settur. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ waqt żjara li għamlu d-deputati tal-Partit Laburista ġewwa l-Farmers Market f'Taqali. Waqt din iż-żjara diversi persuni tkellmu mad-deputati Laburisti dwar id-diversi skemi u inizjattivi li saru f'dawn l-aħħar 10 snin li taw spinta l qudiem lis-settur agrikolu. Fost dawn kien hemm ir-riforma tal-qbiela li se tagħti serħan il-moħħ lil 7500 bidwi li jaħdmu ir-raba tal-privat bil-qbiela. Riforma oħra li qed tagħti serħan il-moħħ lill-bdiewa u r-raħala kienet l-għajnuna diretta li l-Gvern qed jagħti bilan li jtaffew l-effetti taż-żieda fil-prezz tal-alf. Id-deputat Laburista Michael Farrugia spjega li l-ħemel ta' miżuri li wettaq Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 10 snin juri kif dan il-Gvern se jibqa' ta' spalla l daw kollha involuti f'dan is-settur. Settur tal-agrikoltura fejn huwa sors importanti ta' produzzjoni ta' ikel illi eventwalment il-poplu Malti jista' jgawdu minnu. U issa wkoll komplejna żidna bil-ftuħ tal-farmer markets ġewwa Taqali u issa anka il-ftuħ ta' farmers market ġewwa l-Birgu fejn tagħti opportunità il-ċittadini Maltin u Għawċin illi jixtru prodotti ġenwini lokali. Minnaħa tiegħu id-deputat Laburista Reabel appella sabiex fl-ewwel ta' Mejju kulħadd jilqa' l-istedina tal-Partit Laburista u jingħaqad magħhom fil-Belt Valletta. Huwa importanti illi nhar l-ewwel ta' Mejju tiġu biħġarkom il-Belt Valletta u tagħtu s-sapport lill-Gvern Laburista għal dak kollu li qed jagħmel għall-familji Maltin u Għawċin.